Din hija l-podda numru 487 fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-podda llum se nisimgħu mingħand il-Bużu versi per versi Toby flimkien ma' Karen Duff u Chess. U biex nibdew illum B-Squeeze. Podda doħra fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant l-lum numru 487. F'din is-sensiela ssibu il-podda l-oħra kollha. F'din is-sensiela permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com fejn issibu wkoll id-dettalji għal dak kollu li għandim ħejalikom fil-podda tal-lum. U ftaħni għallum minant il-B-Squeeze, bil-B-Squeeze, ma ngħidkom id-dritt, skantajt kif ma konx smajt bihom qabel il-B-Squeeze, forsi ma tnix insegwi l-askem kon insegwi qabel, jista' jkun ukoll, ma il-B-Squeeze ħarbuli u ma l-fdalijiet tal-Cable 35 mill-li nista' nifhem jew nkella ma nafx ħaġek, ma insomma, għana nkomplu għaddejjin b'din is-sensiela ta' poddati u nitnamaw il-B-Squeeze jerġgħu jitfaċċaw għax wara kollox din aqqas kienet l-ewwel silta minn għandhom. Imma jidher li ċertament hija l-ewwel silta minn għand dan ir-rapper li ġej jissawwa. Rapper ġdid li jirrapja bil-Malti, il-hip-hop bil-Malti ma jonqos qatt fis-sensiela ta' Mużika mod ieħor. U llum minn għand il-Bużu se nisimgħu Gilgamesh. Tafaw daw kolla madwari, tafaw daw kolla madrasi, tafaw daw kolla bnew sullari, kulħadd ħarex importani, tox tiġi tkellimni,
toqx tiġi tkellimni Għazbis nafek minn inti Għazbis nafek minn inti Tefaw daw kollha madwari Tefaw daw kollha marasi Tefaw daw kollha bnew solari Kulħadd iħareġ xippurtani Toqx tiġi tkellimni Toqx tiġi tkellimni Għazbis nafek minn inti Għazbis nafek minn inti Missiri għalli ta' miex flus għalla tija katlu ħalli fidi Bħalissa aktar moħni fuq li moħda ħantella fuq ras id-dorri Trattament ta' prinċi pesta tintilef fid-dinja li jistħoqli Raġel fuq l-irġil għatma daqit li tinsema wis omosessuali Aktar isni Gilgamesh divin qalb il-mortali Istroħom jilqawni bil-mortali u trumbuni jerqu lejra ta' dawk li joboduni Jiskużani jek astorqot ħabbal qampina doq immeda biħu għalt li doqili U taf kemm inħobb meta fħal emżom Sten, għallu li l-ħaj jikbar minnek Fija l-imħabba ta' vera wek Għajsewu rabbi familja wek Onestament dik il-ħajja karra wek Ironika mal-ewel bomba tislef l-iskop ta' tromba U tara l-istampa ċar aktar minnek U jek jarawni jissa jajdu li għarassar minnek Xej, nisara bil-mentalita tal-lawr fat li l-mewti minnenti Nafseb għat ma kellim tfajla mnar skop li nix fil-alpenti U għajaw nkunu onesti ħajdu lek minn tixraġel jek mux taħseb birriċi Jek mux taħseb birriċi U għastaqta xtefawli Tefaw daw kolla madwari Tefaw daw kolla madrasi Tefaw daw kolla bnew sullari Kulħadd ħareġ xippurtani Toqx tiġi tkellimni Toqx tiġi tkellimni Għazbis nafek minn inti Għazbis nafek minn inti Tefaw daw kolla madwari Tefaw daw kolla marasi Tefaw daw kolla bnew solari Kulħadd ħareġ xippurtani Toqx tiġi tkellimni Toqx tiġi tkellimni Għazbis nafek minn inti Għazbis nafek minn inti U anki r-regil Gilgamesh kien jispiċċa X'inhu marfus qalb il-pjaneti X'in l-eżistenza jekk mhux kombinazzjoni jew lista ta' tormenti Ħadd ma qal li tista' tmut nanti Ħadd ma qal li jistgħu jmutu sħabi Naħseb intlifti għal-muni nitgħallem naħdem għall-flus u għalja ngħid rasi mir-realtà ta' madwari Forsi jintaf Forsi jint kbirtu jien għadni ngħix ħajti ta' 16 2017 politika għada zibel Jisni qed nara tifel jillitika ma' tifel Tal-inqas tawna l-privileġġ naslu l-gideb U kull darba li ngħid il-ħajja sabiħa Żid gid boħra mal-lista li bni ħajeret Għax anki r-regil Gilgamesh kien jispiċċa skjaf din is-soċjetà U anki r-regil Gilgamesh kien jispiċċa skjaf din is-soċjetà U ħadd mu qed jitlob għalina U ħadd mu qed jitlob għalina Gilgamesh hemmhekk mela minħant il-Bużu kif għedtilkom hemm id-dettalji dwar dak kollu li għandi fil-poddata tal-lum permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Isibu wkoll aktar dettalji speċjalment dwar ix-xena tal-hip hop bil-Malti għax anke s-silta li jmiss hija hip hop bil-Malti permezz tal-M3P, il-Malta Music Memory Project minħant il-Multimedia Memory Preservation fuq m3p.com.mt. Hemmhekk issibu dettalji li niġbor mhux biss jien imma anke intom issemmija u segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati. Aktar hip hop bil-Malti, għada kam għaddit l-elezzjoni u għallura bixxira li nismaw xi ħaġa minant il-versi per versi naħseb, din hija Is-Siġġu tal-Poter. Min meta kien żgħir kien dejjem jiskorru bħala tifel għalhekk kien naħseb ħasib pratikant meta nikber, imiktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nifhem li meta kont żgħir kont dejjem jiskorru bħala tifel għalhekk kont naħseb ħasib pulizija meta nikber, imiktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nifhem. Dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna, qed jitnejjek bejna jkuna biex naraw imma li jaqbilhom biss jidher mekk qed tibdala spiċċajiet biex kienu huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna, qed jitnejjek bejna revoluzzjonisti b'opinjoni ċara, versi per versi armata. Jiena kbirt u trabbejt ma' dell-umanità ma' ġenerazzjoni ta' ipokrizija fej jaħbu l-verità ma' posturi u ġakbin li ma tistax tevita jaraw kif jortu bil-kajjen u jitfaw kallum dita għalek kien parla minn arman temtem għalek naqla l-ħama meta nitkellem u l-min nibda nikkes kull tifer jibda jgerrem għax għalek li mim niġġes u għatma jista jemmen li jinnet intelfu għax jiena dok it-tifel dimma nħof nara l-Malti jifanga fil-zibel għax kull ma jduħ skart jitma uru minn flok ikel għax ma jiftax moħħu s-sistema l-qat ma timbidel mill-li mu daħħal moħħok qabel ruħek jihdulek għax aħna mdawrim kiddiba li dejjem jitbismulek li dejjem jiselmulek balli tafdaħħom jikbuk jisob irrana bil-ġuħ dejjem lesti biex jikluk. Dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna, qed jitnejjek bejna jkuna biex naraw imma li jaqbilhom biss jidher mekk qed tibdala
opinjoni. Jekk jiena Ewropej mela bus l-Unjoni. Jitqu bik f'wiċċek u inti tiffutalhom. Dihom il-poter, il-dawk il-liba bħalhom. Sieħbi il-poter jinstab ġewwa fik. Ħallix is-sistema b'xi mod itnessik għax eventwalment din ħadd tużak u taxxik. Tħassrek u tarmik waqt li inti tiffutalhom dawn id-din. Jitqu bik mela iftaħ għajnejk u wara l-verità. Imsaħ naqa' tielet għajn ħalli tara r-realtà. Iftaħ naqa' moħħok u kun kreattiv. Esprimi x'hemm ġo fik sib xi mod produttiv. Il-kordi vokali nużhom bħala strument. U issa fil-mument soffox il-parlament. Dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna. Hekk titlejjek bejna jkuna biex naraw imma li jaqbilhom biss jidher mek waħda tibdala spiċċajiet biex dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna. Hekk titlejjek bejna revoluzzjonisti b'opinjoni ċara, versi per versi armata. Wasalna fi żmien fejn privatezza qatt ma jkollok anke jekk tidħol it-toilet il-barat jgħid. Dejjem jimmanipulaw seren waqta bomba f'waqta. Dejjaqulna kull manna ejjew qumu mir-raqda. Iridu daħlu dembhom fil-ħajja personali biex jisservu il-but tal-gvernaturi ċentrali. Jien ngħid xejn banali għax din l-verità. Niftakom moħħkom jiena bdina s-sinċerità għax wasalna fi żmien fejn il-bidem sar bima merħlanax mitlufa ġewwa dalma tal-kantina. Nirrimaw nix-xadina x'ma niflaħx ġeld il-pudina. Dil-paswina politika vers per vers mimli kritika minn effett soċjali degradante u infernali. Jirfennaw il-ħajja tagħna u l-ulur nazzjonali. Jinsedi medali biss meta nirrima b'mod pervers anke jekk kollox kontra jiena xorta nagħmel sens. Dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna. Hekk titlejjek bejna jkuna biex naraw imma li jaqbilhom biss jidher mek waħda tibdala spiċċajiet biex dan huwa isem pajjiżna, jew pajjiżna. Hekk titlejjek bejna revoluzzjonisti b'opinjoni ċara, versi per versi armata. Kull partit irid jitla' fil-gvern, iridu kulħadd dan il-poter. Mhux kwestjoni ta' blu jew aħmar, daw kollha l-istess għalhekk il-poplu dejjem imdaħħal. Baħnan temmen id-daħħ il-wiċċ lil dawn disrispett. Biss kif immiss nifs li ċittadin qatt ma jtuna iwa nerġa' nafas il-buttuna. Lele mhux ir-right button iwa noħloq Armageddon għax l-aħħar tad-dinja qiegħed bik. Imma qabel lil kull partit drabi rid inġib għax reklija dawn iġibun huma taw qafluna għall dejjem iriduna. Immissa daqshekk qabżitilna żejt għal fuq l-ilma imma l-poplu għadu mera is-Salvatur kien hawn imma tela. Siġġu tal-Poter binant il-versi per versi, il-kombo mek ta' diversi rappers Maltin, mod partikolari b'dialett rabti. U għattilkom aktar kmieni dwar dik il-website ToniSant.com li ma semmejtilkom xuwa li jem mod kol mod mill-aktar faċli kif tamlu kuntat miegħi permezz ta' dik il-website. Nu biex dejjem nisma' minnantkom semmijaw segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati, però jekk tixtuq tagħmlu kuntatt miegħi mod ieħor huwa faċli ssibuni permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram jew anke il-YouTube fej din il-poddata toħroġ kull edizzjoni tagħha verżjoni wkoll video. Għana ilbu l-istil issa u l-aħħar sew siltiet forsi morru aktar ma' xulxin minn dawk il-li ġew qabilhom. L-ewwel waħda hija minant Toby din id-darba f'kollaborazzjoni mal-kantanta Karen Duff. Din jisimha Who You Are. Visiting the places that we have been before, burning in our head, they're burning in our head. Funny how always won't open current doors. Memories in our head, they're memories in our head. I was so close, but yeah, so far. You don't even see me, but I know who you are.
so far, you don't even see me. I was so close, but yeah, so far, you don't even see me, but I know who you are. Ta' Karen Duff hemmhekk bil-mużika u l-produzzjoni ta' Toby u dik kienet Who You Are. U din iġibna għall-aħħar silta li għandi mħejja likom illum hija silta wkoll minant kantanta illi hija bbażata barra minn Malta. Nirrisimgħu minn għandha kom regolarment fil-fatt mhijiex l-ewwel darba li qed nisimgħu minant Chess Gallia din il-sena wkoll u l-ġdida ta' Chess jisimha Rise. 1,000 tries, 1,000,000 hours. It's all too much, but not enough. So how can I keep going strong? I'm too scared to move on. Closed doors, heartbreak. Where do you go when you're soulless? I can't, I will, 'cause we have to fall to rise above it all. A circle in a square, will I ever get there? And things never turned out to like, so I'll make some luck of my own. Closed doors, heartbreak. Where do you go when you're soulless? I can't, I will, 'cause we have to fall to rise above it all. And I'll take my chances. 'Cause that's where my heart is. Closed doors, heartbreak. Where do you go when you're lonely? I can't,
above it all. 'Cause we have too far to rise above here at home. Bil-vuċi ta' ċesemek u silta ta' Rise għana ġejna f'tmiem tal-poddana tagħna l-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra għall-podda oħra f'din is-sensiela ma fadalli xejn li fil-infakarkom li d-dettalji u l-kuntatt bħal dejjem huma permezz ta' ToniSant.com. U sa nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.